It-tlieta filgħodu fetaħ il-perjodu ta' riċerka fuq is-seba' speċi tal-asafar tal-għana li huma l-verdun, il-gardell, il-ġojin, l-apparell, l-isponsun, l-ekru u taż-żebbuġ. Tul dan il-perjodu kull asfur tal-għana li jinqabad se jiġi eżaminat jekk għandux ċurkett xjentifiku u kull asfur irid jitħarrab immedjatament. Qegħdin nħarsu l-qoddim għal aktar dejta miġbura mill-istess nassaba li żgur għandhom esperjenza vasta ta' kif jistgħu jaqbdu dawn l-asafar, ovvjament bil-kondizzjoni li jerġgħu jintreħew eżattament wara. Jekk ma jkollux ċurkett xjentifiku jinħeles immedjatament mingħajr ma jiġi rrappurtat. Filwaqt jekk ikollu ċurkett xjentifiku jinħeles immedjatament wara li d-dettalji tiegħu jitniżlu fuq il-formola ta' ċriket maħruġa f'isem in-nassab li rċieva mal-liċenzja speċjali. Dan il-perjodu ta' riċerka fetaħ grazzi għal ħidma li saret minn esperti legali tal-Gvern wara s-sentenza li kienet inqetet mill-Qorti Ewropea kontra n-nassab Malti u finalment inkisbet deroga għall-insib fuq żewġ speċi. Camilleri fakkar li l-insib għal-Pluvira fetaħ ukoll miljum ta' tlieta bl-istaġun tal-Malvizz mistenni jiftaħ fl-ewwel ta' Novembru li ġej.